L-imsieħba soċjali u l-korpi kostitwiti kienu kelma waħda, il-koll sodisfatti u pożittivi bil-miżuri li ħabbar il-Gvern fil-baġit tas-sena d-dieħla. Il-Kamra tal-Kummerċ laqgħet b'sodisfazzjon li l-Covid Wage Supplement se jkun estiż sa minn tal-inqas Marzu li ġej, hekk kif se jkun qed jiġu mejjuna dawk in-negozji li verament għandhom bżonn. Ir-reazzjoni hija waħda pożittiva għax daw kienu parti mill-talbiet li konna minn aħna bħala Kamra. Naħseb li huwa ta' sodisfazzjoni wkoll huwa li fuq il-Wage Supplement il-Ministru għadu kif ħabbar fil-budget speech tiegħu illi se jkun hemm aġġustamenti propju għax nistgħu nkejlu verament min fil-industrija fil-kummerċ vera għandu bżonna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, għal kif dan il-budget huwa wieħed li se joffri fiduċja fin-nies minkejja dan iż-żmien tal-pandemija. Reżiljenza ekonomika frott laqal tal-Gvern. Ovvjament il-proposti kollha huma sejsin biex jagħtu stabilità, sigurtà, fiduċja lill-ħaddiema u lill-membri tagħna u liċ-ċittadini biex jemmnu li nistgħu noħorġu minn da kollu u nimxu l qudiem. Min-naħa tagħhom l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel u x-Xorb u l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandira u Ristoranti l-MHRA laqgħu l-fatt li l-vouchers tal-€100 se jerġgħu jingħataw. B'dawn il-miżuri se jkunu minn ta' quddiem sabiex jagħtu għajnuna lis-settur turistiku. Aħna lqajna pożittivament ħafna, speċjalment l-estensjoni tal-vouchers. Minn sondaġġi li għamilna matul is-sajf der li l-vouchers kellhom impatt trement fuq is-settur tagħna, ġifieri ħafna stabbilimenti żammew l-impjegati tagħhom letteralment għax kien hemm spike fil-beħ, speċjalment f'Awwissu l-bidu ta' Settembru. Ġifieri l-estensjoni tagħha għalina kien punt importanti ħafna bħala assoċjazzjoni tlabnija lill-Gvern u laqgħa pożittivament. Dawn il-vouchers mhux biss illi se jġeneraw ħafna xogħol għal restoranti u għal lukandi, imma se jżidu għax min ikun jonfoq ftit iktar ma' dawn il-voucher u allura it-total aħna nitkalkulaw illi jirdoppja ma' dawk il-vouchers illi jonfqu. Pożittiv ħafna u ħadna gost illi raġaw ġew introdotti. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin, Joseph Vella, faħħar il-miżura taż-żieda fit-thresholds tal-in-work benefit li permezz tagħha l-Gvern se jtejjeb id-dħul ta' 4,500 familji oħra. L-in-work benefit hija xi ħaġa l-qabla ħafna bħala UHM, ovvjament kif taf inti hija proposta tal-UHM li kienet ħarġet anke mill-Active Labour Market Policy tal-UHM tibqa' qalbna u nieħdu gost li naraw li kienet ta' suċċess u ovvjament m'għandniex dubju li ħadd tkompli tkun ta' suċċess. Dwar Għawdex, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Turistika Awċija Joe Muscat laqgħat diversi miżuri li ħabbar il-Gvern li serqtu b'mod tajjeb il-gżira ta' tliet għoljiet. Jidher li hemm titjib tal-prodott turistiku fosthom torq arterjali, tkomplija tal-pixxina fil-kompless sportiv ta' Għawdex u l-updating tal-master plan ta' diving għal Għawdex. Fid-diving hemm ukoll ser jibda studju dwar il-proposta ta' mużew kulturali taħt il-baħar. Dawn huma kollha miżuri li qegħdin biex itejbu il-prodott turistiku Għawdex.